B'numru ta' skemi li implementa l-gvern fl-aħħar snin u oħrajn li tħabbru fil-budget għas-sena d-dieħla, il-kumpanija Bonnici Brothers tħossha konfidenti li tkompli tinvesti u sansi trat imraħ anke lil minxtutna. Għal dan id-direttur maniġerjali tal-istess kumpanija Gilbert Bonnici, meta tkellem ma' dan l-istazzjon waqt avveniment li mmarka l-40 anniversarju mit-twaqif tal-kumpanija. Kumpanija li taħdem fis-settur tal-infrastruttura u kostruzzjoni u li b'ġenerazzjoni wara l-oħra hija kumpanija tal-familja. Aħna bħala kumpanija li il-bażi tagħha jitlaq kollu minn fuq il-kostruzzjoni u minn fuq l-infrastruttura bil-proġetti li llonċja l-gvern. Ovvjament dan ħajjajna iktar biex nikbru fis-setturi tagħna u billi nikbru fis-setturi tagħna nkunu nistgħu nespandu f'setturi oħra. Fl-okkażjoni tal-40 anniversarju mit-twaqif tal-kumpanija, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-ħidma ta' dan il-gvern qed wassal biex titnaqqas il-burokrazzija u għalhekk negozji tal-familja jingħataw aktar ċans li jiffjorixxu. Il-Prim Ministru saħaq li kumpanija tista' tkun b'saħħitha biss jekk ikollha viżjoni future proof u qal li msejjes fuq l-istess viżjoni il-gvern qed ilesti lil pajjiżna għall-introduzzjoni ta' soluzzjonijiet teknoloġiċi emerġenti hekk kif Malta qed tkun minta quddiem fis-settur tal-blockchain. Naf il-waqt li rimarka kif anke bil-ħidma tal-gvern fl-aħħar 5 snin inħolqu ma' 46,000 impjieg fil-privat.